ġejn bla safaruk, ma fax. Ja? Biberija isa fil-ġibs mal-art fil-mata b'mejta u ħadd ma jinvestiga. Aħna tip ta' nis li ma naħbux il-pala dejjem barra maqbudin fis-sistema. Mem skużi dak il-karattru tagħna jew tobna tobodna jew ma tagħtix kasna l-flus jikkontrolla kollox madwarna qed ngħix ħajti madwar il-minutiera waqt li xengdu l-ħajja mweda qudiemna. Kull ħaġa żgħira ħallejta warajja ma tikber malaj tara l-mewt qudiemek. Ma tikbirx tħallih jiddendel miegħek dawk li mwieħed li gram familja u qisu jrid jiret. Kull ma ħaħal jinten jekk dirriħa ta' suċċess nifqalbot fuqi u jekk dal-ħoss mellolili jara fejn hemm jien l-art qatmat mix-xita tasbu dad-diski fuq kemm jien salvaġġ bija dad-diski fuq kemm jien meqrud bija qed nipprova nsib kuntent sa kull sija imma forsi l-mistrieħ tal-moħħ qiegħed fl-imħabba bejja safar li jtiru fl-istess folla u ma sibx mistrieħ tipprova timpressjona. Skużani jekk tajtek impressjoni ħażina ħajkollok iddur id-dawra darb'oħra u d-darba qed attenta d-daħqa tagħha dejjem tiġri warajja tinni konforma mill-patma dil-ħolma l-impossibbli tħolla nibqa' nagħmel dad-diski sakemm tiqaf tisti u tgħid li qiegħda d-dar waħdi ejja misni. Sentimenti. Dal min jaħseb hu xi ħaġa meta r-realtà tal-ħaġi ħatmu speċjali. Dal min tant jaħseb fil-font li beda jara nista' madwaru isbaxxi. Dal min qatt ħaseb mhux postu fejn qiegħed bħalissa ma jibża jieħu riskju. Dan min qas jorqod meta l-biża u l-inkwiet jibdew jaħkmu. Kif ittir iż-żmien jinbidel kollox f'ħakkattajn. Konna nkunu klikka niġru fit-toroq u naqbżu ġottajn. Nibqgħu flimkien sa fil-għaxija sa ma jsejħilna ħin l-irqat. Fix-xitwa ma nagħtux każ nibqgħu niġru fix-xita u r-rat. Ma' żmien nibdew nikbru, il-ħajja tibda ddur. Il-klikka bil-ma tinqata, kulħadd jaħsiblek għal-futur. Kulħadd jarfila għalon triqtu mingħajr ħadd ma jħares lura. Min jistudja min jibda familja f'daqqa waħda kulħadd jimmatura. Jew min għalina, illi maturajna, il-pura verità li għadna qasbi żviluppajna. Forsi il-moħ jikber waqt li l-ġisem qed imajna. Forsi l-ħajja ma kellix timxi kif dan iż-żmien kollu aħna rajna. Inħallu l-passat jisfuma fix-xejn warajna. Wasalna fejn ridna u li kellna nagħtu tajna. Dejjem nisperaw li l-isħabna s-sodisfajna u jekk hawn xi ħadd li toġbu triq tagħna nistidnu jiġu warajna. Dan min qatt waqal tfajla biex ftit wara skopra li għandha wieħed. Dan min qaltlu li tħobbu wara li f'moħħu għamilha fatta jibda jitbiet. Dan min ma jammettix li jitratta n-nies taż-żejjed u n-nieqes. Dan minu bħali.